Fjum pjuttost xemxi ġiet iċċelebrata l-festa titolari ta' San Publiu fil-Furjana li timmarka l-ewwel festa titolari tas-sajf. Jum il-festa bdiet bil-Qudiesa Pontifikali mmexxija mill-Arċisqof Monsignor Charles J. Scicluna li għaliha kien ukoll preżenti il-President ta' Malta George Vella. Din il-festa ġiet iċċelebrata ftit jiem wara li l-Furjaniżi tilfu l-ark li fjum il-festa kienet tgħaddi l-vara minn taħtu. L-ark tal-festa nqeret għal kollox wara li nħakem minn fjammi kbar tan-nar. Dwar dan l-Arċisqof saħaq biex il-Furjaniżi qawwu qalbhom u jibqgħu determinati. Il-kap tal-Knisja f'Malta appella wkoll sabiex naħsbu f'ħadd ieħor fil-waqt li ma naqsmux is-soċjetà f'saffi razzisti. Għalli m'hemmx xogħol anqas dinjitus min ieħor. Dan l-appell ġie wara dibattitu bejn Joseph Muscat u Adrian Delija fejn Muscat saħaq li ma jridx lil Maltin jagħmlu ċertu xogħlijiet. L-Arċisqof qasam dan il-ħsieb referenza għal San Pawl li wasal Malta bħala ħabsi tal-Imperu Ruman filwaqt li San Publiu kien il-Gvernatur ta' Malta.